Ma l-14 minuta naxxar Lions marru fil-vantaġġ f'azzjoni li prattikament ġiet mixejn. Emiliano Lattes qabad ballu f'nofs il-ground avvanzaw mid-distanza it-tanta xut li kien jidher faċli għal ġini biex isalva, imma l-ballun iżerżaq minn taħt idejh u spiċċa fir-rokta tax-xibka għal wieħed xejn favur naxxar. U appena ddew 3 minuti, naxxar żidu ieħor. Falzon kien tajjeb biex irnexxielu jakkwista l-ballun qassam lejn Emiliano Lattes li wara li ħal pożizzjoni tefa' fix-xibka fil-baxx għal tnejn xejn. Ma nofsija l-op posta provawet u xutib ta' reazzjoni imma xutan.